Lejl impenjattiv għal forzi armati ta' Malta kif matul il-lejl ta' bejn l-erba' u l-ħamis iddaħlu Malta 202 immigranti li ġew salvati minn fuq 3 dgħajjes. 5 nisa oħra iddaħlu pajjiżna matul il-jum tal-erba' biex bekk it-total ta' immigranti li iddaħlu Malta kien ta' 207. L-ewwel grupp ta' immigranti iddaħlu għal ħabta ta' 9 ta' filgħaxija fil-bażi marittima tal-Forzi Armati f'Xatt it-Tiben. Dan il-grupp kien jikkonsisti f'40 persuna, 39 mara u raġel. Dawn ġew salvati madwar 33 mil nautiku il-barra minn Malta. It-tieni grupp dak ta' 84 persuna iddaħlu għal ħabta tal-10 ta' bil-lejl. Dawn l-immigranti ġew salvati madwar 38 mil nautiku minn Malta. Oriġinarjament fuq din id-dajsa kien hemm 89 persuna iżda 5 nisa iddaħlu qabel b'helikopter. Il-kumplament tal-grupp kien jikkonsisti f'69 raġel u 15 il-mara. L-aħħar grupp ta' 83 illi kienu 74 raġel u 9 nisa iddaħlu aktar tard matul il-lejl. Jekk wieħed iżid dawn l-immigranti ma' 68 persuna li ddaħlu kmieni l-erba' filgħodu, matul l-aħħar 24 siegħa ikunu 275 l-immigranti illi ddaħlu Malta. Biex bekk mill-bidu ta' din is-sena waslu Malta ftit iktar minn 1000 immigrant.